Inselmilkom u nistedinkom għal 163 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Solennità tal-Epifanija tal-Mulej, il-Mulej Ġesu, illi juri lilu nnifsu lil-ġnus pagani fil-persuni tal-hekk imsejħa fil-Vanġelu ta' San Mattew il-Maġi. Dawn l-orrief illi ġew mill-bogħod ifittxu is-Sultan Messija li kien twieled, imdawlin mill-iskritturi Lut u mejjuna xi ftit anki mill-qorti rjali ta' Erodi l-Kbir f'Ġerusalemm u mmexxijin mill-Ispirtu t'Alla fil-kewkba jaslu biex jarfu f'dik it-tarbija sempliċi u f'qajra il-Messija tal-Mulej. Xi ġmiel. Min ifittex isib. Ekku, għandna dawn l-orrief illi jfittxu, jivvjaġġaw, jinqalgħu minn posthom u jaslu bl-għajnuna t'Alla biex jarfu lil Ġesu. Intom tafu li matul is-sekli nibtu diversi biex ngħidlek leġġendi li dawn kienu 3 slaten u hemm min jgħid li kienu 3 rappreżentanti tal-Ewropa, tal-Afrika u tal-Asja. Tgħid għadhom hekk, jien ma nafx imma f'moħħi tiġi l-Knisja tant ħajja fl-Afrika u fl-Asja. Xi ftit esperjenza tagħhom kelli fil-ħajja tiegħi. Knejjes għadhom żgħar mimlijin ħajja, mimlijin ferħ tal-Vanġelu u anki jekk għadhom ma ġewx infixkla mill-konsumiżmu u l-materjaliżmu żejjed, jifirħu bil-fidi tagħhom u verament ifittxu lil-Mulej u jgħixuh fil-ħajja tagħhom ta' kuljum. Mhux ta' b'xejn li xi kultant issib min jgħid bir-raġun illi l-futur tal-Knisja huwa fl-Afrika u fl-Asja. Minkejja dan kollu ejjew nitolbu l-Mulej li konna dan l-ispirtu ta' tfittxija. Aħna fejn aħna minn aħna, jalla l-ispirtu tal-Mulej jimlina bit-tfittxija biex inkomplu nfittxu il-preżenza tal-Mulej Ġesu fil-ħajja tagħna li juri lilu nnifsu bħalma wera lilu nnifsu lill-Maġi illi mill-Orjent fittxewh fir-raħal xkejken ta' Betlem. Jalla d-dawl tal-kewkba, jalla d-dawl tal-Ispirtu Santu mhux biss jagħtina dan l-ispirtu ta' tfittxija, imma jagħtina l-grazzja nifirħu bil-preżenza tal-Mulej f'ħajjitna, nadurawh u għaliex le, nagħtuh ir-rigal tal-ħajja tagħna u tas-sejħa li għaliha l-Mulej sejħinna. Insellmilkom u l-Mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.